Insemmilkom sinjuri mil-Belt Valletta. F'din il-parti tal-programm se nitkellmu ma' Dr. Robert Aquilina li huwa il-President tar-Repubblika dwar il-drajjiet kurrenti u dwar l-esperjenza tiegħu mal-pulizija din il-ġimgħa. Aquilina, grazzi li ġejt tintaqa' magħna quddiem dan il-monument. Tista' tgħidilna xi ħaġa fuqu? Sewwa lejha, mela dan huwa monument ta' l-artist Gerard Moroder illi aħna ġibna Malta bl-assistenza u bil-kollaborazzjoni tal-Fondazzjoni Giovanni Falcone. Dan huwa opra tal-arti li nħadmet is-sena l-oħra u li ntuża darba waħda biss, jiġifieri f'Palermo, u mamul minn dan l-artist mill-fdalijiet tal-isplużjoni li seħħet f'kapaċi li bija l-mafja qatlet l-imħallef Giovanni Falcone. Imma huwa mid-debri, ġifieri mill-fdalijiet tat-tarmak u tal-kuplament ta' triq, li nġabru propju ġabar l-artist mill-punt bleżat fejn seħħet dik l-isplużjoni ta' tritolo li qatlet l-imħallef Falcone. Giovanni Falcone kien maġistrat ewlieni kontra il-mafja fis-snin 80 u 90, żmien perikolus fl-Italja meta il-mafja għamlet sfida diretta lill-awtorità u lill-eżistenza tal-istat. Mis-sittinijiet sad-disajnijiet, suċċessjoni ta' maġistrati, pulizija, politiċi, attivisti u ġurnalisti inqatlu għax kienu kontra il-mafja. Meta Falcone, prosekutur f'Palermo, ha interess fl-affarijiet kriminali tal-mafja, ġi assassinat. Aktar milli jaħrab mill-problemi tal-pajjiż u jibża, Giovanni Falcone irdoppja l-forzi tiegħu kontra l-mafja. B'mod partikolari huwa investika lill-kap tal-mafja, Salvatore Riina, imlaqam Totò, La Belva u il-kapo dei kapi minħabba l-użu tiegħu tal-vjolenza u l-importanza tiegħu fl-organizzazzjoni tal-mafja. Kien Salvatore Riina li ordna l-qtil ta' Falcone meta Giuseppe Falcone wasal lura Palermo minn Ruma fit-23 ta' Mejju fis-sena 1992, il-mafja splodiet nofs tunnellata ta' splosivi taħt l-autostrada mill-ajruport. L-isplużjoni qatlet lil Falcone, martu u tliet pulizija. Illum il-post fejn inqatel huwa markat minn żewġ kolonni tal-irħam, waħda fuq kull naħa tal-autostrada fejn kienet saret l-isplużjoni. L-assassinju ta' Falcone, bħal dak ta' Daphne Caruana Galizia f'Malta, ma jimmarkax biss l-assassinji imma il-qawwa tal-folla u r-reżiljenza tan-nies biex jelbu l-korruzzjoni u l-kriminalità u jkomplu l-ħidma għall-ġustizzja u s-saltna ta' dritt. Ġifieri fih messaġġ dan il-monument? Iva, dana jismu il-Risorto da Combattimento, ġifieri jirrappreżenta il-qawmien għaliex fil-waqt li l-mafja u l-kriminalità organizzata toqtol l-arti tagħti l-ħajja. U allura l-messaġġ ta' din l-opra tal-arti hija li mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. U propju dak li rridu ngħidu aħna permezz ta' din il-kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Falcone u permezz ta' din l-opra tal-arti. Illi bħalma Palermo 31 sena ilu kienet il-belt kapitali tal-mafja, illum hi l-belt kapitali tal-antimafja. U bl-istess mod pajjiżna wara li qatlet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia sfortunatament akkwistat isem daqstant ħażin minħabba l-korruzzjoni u abbużi kbar oħra, aħna nixtiequ li Malta ssir eventwalment is-simbolu ta' l-integrità u tal-governanza tajba.
Kemm sajdumaw dan il-monument? Sewa, dana se jagħmilha hawnhekk sa 18 ta' Ottubru. Il-pubbliku għam ħeġġeġ biex jiġi jarah jieħu ritratti miegħu u anke possibilment itella ritratti tiegħu fuq social media sabiex jagħti s-support pubbliku tiegħu lil din il-kampanja li din nagħmlu għal dan l-anniversarju. X'tixti li twassal bħala messaġġ inti b'mod ta' dan il-monument? Jiena qabel xejn nixtieq nagħmel kuraġġ lin-nies. Verament pajjiżna għadda u għadu qed jgħaddi minn sitwazzjonijiet gravi ħafna ta' governanza ħażina, ta' infiltrazzjoni, ta' kriminalità fl-ewwel istituzzjonijiet ta' pajjiżna, prinċipalment fil-gvern, fil-korp tal-pulizija u fl-istituzzjonijiet oħra, però dan m'għandux jaqtaqna qalbna. Bħalma dak li ġara f'Palermo f'Kapaċi 31 sena ilu wassal sabiex l-Istat Taljan jiġġieled il-mafja b'ħila u b'entużjażmu kbir, l-istess għandna bżonn nagħmlu aħna. Allura jiena dejjem ngħid għandna nadottaw il-policy illi ma nagħmlux biss dak li nistgħu nagħmlu, però nagħmlu dak kollu li hemm bżonn li nagħmlu. Jiena nassigura li kulħadd illi jekk in-nies ta' Maltin u Għawċin ta' rieda tajba, kulħadd jagħmel il-biċċa tiegħu, aħna jinnexxielna naqilbu l-folja llum qabel għada. Ġejt majat fl-assa tal-Pulizija tal-Ħamrun u l-Anaf l-impersuna għamlet li r-rapport, l-Anaf jekk hux se jresqun il-qorti u lanqas x'akkużi hemm fil-konfront tiegħi għajr għall-fatt li tħalt fuq l-adba tal-binja tax-xandir tal-Istat. Sosna dan il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina 3 wara nofsinhar meta kumpanjat mill-Avukat Teris Komudini Kakija kemm manjat mill-Pulizija biex isir l-interrogatorju wara li ftit tal-Jemilu Repubblika wet azzjoni ta' protesta fid-daħla tal-PBS. Irrifjutaw li jagħtuni kopja tar-rapport illi il-PBS għamlu fil-konfront tiegħi u għaluli wkoll li għadhom ma ddeċidewx jekk iresqunix il-qorti jew le u rrifjutaw li jgħiduli wkoll dwar li ma reati qegħdin jikkunsidraw qegħdin janalizzaw ir-rapport li sar kontra tiegħi mill-PBS. U ansista illi l-ebda azzjoni intimidatorja miesse x-xekkel il-ħidma li qiegħda tagħmel l-Aqda Repubblika fil-waqt li saħaq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Caffaet ikun dajjef mal-kbar u ħibes maċ-ċittadin u mas-soċjetà ċivili. Jiena stqarrejt illi jiena nikkonsidra r-rapport li l-PBS għamel kontrija u d-deċiżjoni tal-Korp tal-Pulizija sussegwenti sabiex tordnali biex niġi hawnhekk biex inkun interrogat bħala qatt ta' intimidazzjoni mill-Istat Malti u bħala teddida għad-drittijiet fundamentali tiegħi ta' l-espressjoni ħilsa u ta' assoċjazzjoni. Ngħid minn issa li jiena bl-ebda mod min se naqal dal-att ta' bullying tal-Kummissarju tal-Pulizija u ta' chairperson tal-PBS Mark Sammut. L-Avukat Theresa Comodini Cachia insistiet li din hija teddida ċara fuq il-partiċipazzjoni pubblika u minn flok il-Pulizija qed jieħdu passi fil-konfront ta' min qed imexxi l-PBS qed jieħduha fil-konfront ta' min ipprotesta bid-dritt. Dak li qed jiġri fil-pajjiż jindika b'mod ċar speċjalment dak li ġara llum l-istat tad-demokrazija kemm tnawwar f'dan il-pajjiż. Jiġifieri hawnhekk għandna il-medja tal-istat. Flok tiġi tingħaqad magħkom tirrapporta dak li qed isir ħażin fl-istat, dak li qed isir ħażin f'dan il-pajjiż, tinstiga dak li aħna nikkunsidraw a chilling effect on public participation. Mistoqsi minnet news dwar il-fatt li Robert Abela qed ikun akkużat li instiga l-anarkija Aquilina saħaq illi l-Prim-Ministru spiċċa daru malajt. Prim-Ministru Robert Abela ilu li qabeż il-linja tad-diċenza, però issa għandu problema politika li ma jistax jikkontrolla il-kabinet u l-grupp parlamentari tiegħu. U qudiem din is-sitwazzjoni qiegħed jafa sidih minn flok kontra min kiser il-liġi, kontra min, kontra ministri tiegħu illi ħadmu sistemi, skemi kriminali, minn flok qiegħed idawwar l-istituzzjoni tal-Istat kontra f'dal-każ kontra tiegħi. Aktar kmieni, il-President ta' Repubblika talab lill-Pulizija sabiex tieħu azzjoni kontra ċ-chairperson tal-PBS innifsu, Mark Sammut, għaliex kienu fost ħafna oħrajn li nsab implikat fl-iskandlu tal-liċenzji tas-suq għan fejn minkejja li Clint Mansueto kien qed jgħidu li ma jistgħux jibqgħu sejrin hekk u kien baqa' jinsisti li jinqeda f'temp ta' siegħa. Dan huwa il-persuna li qed imexxi il-PBS illum. Persuna maqbuda fl-iskandlu tal-liċenzji tas-suq għan. Persuna li taħt it-tmexxija tiegħu il-PBS qatel id-diskussjoni li huwa obbligat li jagħmel. Persuna li taħt it-tmexxija tiegħu il-PBS qed tiċċensura il-vuċijiet kritiċi tal-gvern.
għalija u għaċar il-pozizjoni ta' Mark Samud bħala ċermen tal-PBS ma' disċtenibli u għandu minni fih jirriżenja jew jitkeċċa. Aquilina spiegaw kol li minkejja li l-pulizija sejħulu lassa huwa kemm miċħut li jenata kopja tal-rapport li sar dwaru għaliex taħbiż dokument li fil-maġġor partit tiegħu kien ingassata kollox. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ ta' solidarjetà fil-konfront ta' Robert Aquilina fejn insista li t-mexxija tal-PBS trid tarresta lil min ma jaqbilx magħha u sqar li dan it-tip ta' bullying mhux aċċettabbli. Wa kompla li dan kollu huwa sinjal ċar illi Roberta Bella jinsab fi stat ta' paniku bil-Kummissarju tal-Pulizija l-Est li uża l-poter tiegħu biex jagħmel sarima maħal min jikkritika li tmexxija ta' Bella minflok jarresta dawk illi xaħmu u xaħmu. Għadna kif samna ma' telespettaturi is-servizz ta' Net News b'dak li ġara din il-ġimgħa u dak li iffaċċajt inti fil-assa tal-Pulizija tal-Ħamrun illum il-ġurnata issa li għadda dan l-intervent li għamlu l-Pulizija kif jħossok u għandek xi ħaġa ġdida xi tgħidilna? Sewa, l-ewnet jina għanni qed nistenna mingħand il-korp tal-Pulizija sabiex il-korp tal-Pulizija jieħu deċiżjoni u ser jressaqni l-qorti jew li qed ma nafx xuq xiex jista' jsejjaħ li biex iressaqni l-qorti għaliex dawn ma ridux jgħidu li lax fih ir-rapport kontrija u lanqas li ma reati huma din jikkontemplaw li jiena stajt wettat. Però innutajt illi fost in-nies dal-episodju qajjem ċertu rabja, ċertu xokk u anke ċertu entużjażmu biex flimkien niġġieldu din il-ġlieda tant importanti għal pajjiżna. Nafu illi Kastilja tiġbed l-ispag ta' min ikun qed imexxi x-xandir pubbliku u jiċċensura b'dak il-mod li l-kull vuċi dissidenti, kull vuċi li b'xi mod tikkritika lill-Gvern. Għandek speranza li nimxu l-qudiem? Jina speranza illi il-Gvern imexxi mill-Partit Laburista jirranġa l-affarijiet ma' x'fadalli. Sfortunatament dan huwa gvern illi mhux sempliċement jiġrulu episodi ħżina, episodi ta' abbuż. F'daw l-abbużi il-gvern mhux vittma. Il-gvern huwa l-orkestratur. Il-gvern huwa dak li joħloq dan l-abbuż. Jekk inħarsu lejn l-iskemi kriminali fis-sistema tal-benefiċċji soċjali u issa anke sirna nafu anke fil-liċenzja tas-sewqan, nafu illi nam ma kienx hemm xi persuni illi ddaħku bil-gvern, iżda persuni mill-gvern propju organizzaw din is-sistema kriminali. U allura huwa ovvju li l-Partit Laburista f'dal-mument żgur ma jistax ikun is-soluzzjoni. Il-gvern ta' Roberta Bella huwa l-artefiċi ta' dan l-abbuż ta' dil korruzzjoni kollha li hawn f'pajjiżna. Semmejt dawn il-frodi tal-benefiċċji soċjali taqbel li huma mod ta' kriminalità organizzata? Bla ebda dubju ta' xejn, huwa ovvju illi dil-iskema ta' dil-iskema kriminali fil-qasam tal-benefiċċji soċjali kellha diversi strata. Din kienet skema illi fiha hemm imħuħ imxerdin ma' diversi aġenziji u dipartimenti tal-gvern saħan sitra fl-offiċċju tal-Prim Ministru, fil-Customer Care Section tal-Prim Ministru u diversi ministri u segretari parlamentari oħra. U allura huwa ovvju illi din hija kriminalità organizzata li l-artefiċi tagħha huma persuni fil-gvern. Sfortunatament sissa il-korp tal-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija għandu mexxa biss kontra l-ħut iż-żgħir, kontra s-saffi l-oħra ġbir kontra l-idejn u l-imħuħ ta' din is-sistema kriminali, il-korp tal-Pulizija għadu m'għamel xejn, għadu ma ressa l-lebda persuna saħan sitra l-deputat, l-ex-deputat laburista Silvio Grixti li propju nafu illi sena 10 xhur ilu kellu kien obbligat jirriżenja mill-Parlament propju x'inqabad li hu implikat f'dall-abbuż li hu implikat li huwa wieħed mill-imħuħ tal-abbuż dan għadu sal-lum ma tressax u din hi xi ħaġa totalment arru każa u mhija bl-ebda mod aċċettabbli f'soċjetà demokratika. Għandna stazzjon tal-istat illi għal żmien twil għal dejjem kien dejjem maħkum mill-gvern tal-ġurnata, jiġifieri l-bord tiegħu jiġi appuntat mill-Ministru, il-liċenza toħroġ mingħand il-Ministru b'mod differenti, jiġifieri l-liċenza tan-Net Television joħroġ għall-Broadcasting Authority, tal-Wan joħroġ għall-Broadcasting Authority. Il-liċenza tal-PBS joħroġa il-Ministru. Mbagħad ovvjament irid jirrispetta il-liġi
tal-xandir bħal liċenzji oħrajn. Imma hawn ifisser illi l-istazzjon tal-istat huwa pjuttost minn kollox l-istazzjon tal-gvern. Però għandu obbligu li jkun l-istazzjon tal-istat. Għandek il-Kostituzzjoni li trid ħares li l-istazzjon tal-istat għandu l-obbligu li ħares il-bilanċ trasparenza u l-imparzjalità sija mhux biss l-aħbarijiet imma f'dak kollu illi jiġi imxandar. Dak huwa obbligu tal-PBS, tal-xandir tal-istat, tax-xandir pubbliku. Għandek ukoll l-awtorità tax-xandir illi tħares li tiggarantixxi dan is-sens ta' imparzjalità, sens ta' bilanċ, partikolarment fuq ix-xandir pubbliku imma anka fuq ix-xandir lieħu, fuq ix-xandir, fuq il-liċenzi l-oħrajn. Imma l-ikbar importanti u li l-Broadcasting Authority, l-Awtorità tax-xandir, li tkollha tagħti dawk il-garanziji lit-telespettatur. Illi l-informazzjoni ma tkunx immanipolata. U li l-informazzjoni tkun waħda ġusta, b'mod konsistenti, għax aħna nafu li dak li tajt illum għada pitada, pitpitada, pitpitada, wara 30 ġurnata, iħalli impatt qawwi fuq l-opinjoni pubblika. U allura l-istat, il-gvern, għandu responsabilità kbira u l-Broadcasting Authority ħafna iktar biex tara li ma jkunx hemm manipulazzjoni ta' l-informazzjoni li tingħata. Aquilina fisser kif uffiċjal tal-korp kien għeddu li jekk ma kienx ser ineħħi witch Angelo Gaffam minn fuq banner li kien imwaħħal mal-kwartieri, lil Aquilina kienet se titneħilu l-protezzjoni li l-pulizija kienet bdiet tagħti lill-familja tiegħu 10 tim qabel. Skont Aquilina t-teddid sar waqt li dan l-uffiċjal kien fi triqtu biex jidħol għallaqa mill-kummissarju tal-pulizija Angelo Gaffa, iżda huwa rrifjuta li jneħħi l-banner u baqa għaddej bil-protesta kif kien pjanat. Matul l-investigazzjoni mis-CID Aquilina kien ta' żewġ statements irrekordjati lill-pulizija u ta' id-dettalji kollha ta' x'ġara dakinhar. Ġim itkellem ukoll ix-xufier tal-uffiċjal tal-pulizija li konferma li l-uffiċjal kien ċempel lil Aquilina fil-preżenza tiegħu. Iżda minnaħa tiegħu meta l-uffiċjal tal-korp ġie interrogat mis-CID, l-uffiċjal kien irrifjuta li jagħti rendikont ta' għamilu u minflok żammi dritt tas-silenzju. Meta l-investigazzjonijiet waslu fit-tmimhom, l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieġ waslet għall-konklużjoni li ma kienx hemm biżejjed evidenza sabiex jitniedu proċeduri kriminali kontra l-uffiċjal għoli tal-korp. Fuq talba ta' Robert Aquilina l-Kummissarju tal-Pulizija ordna li l-uffiċjal tiegħu biex ma jkellimx l-Aquilina u lanqas jersaq viċin attivitajiet organizzati minn Repubblika. Jidher li dan l-uffiċjal tal-korp se jirreżenja mill-Pulizija b'effett mit 8 ta' Jannar u instablu impjieg ma' aġenzija tal-Gvern. Fid-dawl ta' dan kollu Robert Aquilina esprima tħassib tiegħu għaliex hija ħaġa inkwetanti li uffiċjal għoli tal-Pulizija jħalli lill-korp bla spjegazzjoni dwar allegazzjoni da' stand gravi fil-konfront tiegħu u tal-korp u jażel is-silenzju. X'inhuma l-kummenti tiegħek dwar in-nuqqas ta' trasparenza li qed naraw? Il-gvern ma jrix trasparenza u ma jrix liġijiet illi favorixxu trasparenza għaliex il-gvern huwa hu li qed jorkestra dan l-abbuż kollu. U allura nafu pereżempju illi il-gvern ma jrix li jkollna pereżempju ġurnalisti illi tassew ikunu protetti, ma jrix li il-ġurnalisti il-medja jkollha tassew aċċess għal informazzjoni. Nafu illi l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja għamlet sensiela ta' rakkomandazzjonijiet illi qalet li hemm bżonn isiru minnhom qabel għada, il-gvern għadu ma wettaq l-ebda waħda minnhom. Ta' parsi embarka sena u nofsilu fuq proġett sabiex issir riforma fil-protezzjoni tal-ġurnalizmu, però nafu illi s'issa dik ir-riforma għadha maraġ id-dawl tax-xemx u l-gvern qiegħed ikaxkar saqajh għaliex ma jridx jagħmilha. Robert Abel ma jridx illi l-ġurnalisti f'pajjiżna jkunu protetti. Rebħa storika oħra għal Jonathan Ferris wara li t-Tribunal Industrijali sab li kien tkeċċa mill-FIU inġustament.
u għalhekk ordna li l-istess FIU tgħaddilu kumpens ta' 20,000 euro. It-Tribunal sab li l-eks uffiċjali kien fil-pożizzjoni ta' manager kien tkeċċab b'mod diskriminatorju u inġust. Iċ-ċermen tat-Tribunal Anna Malija għal id-dan fid-daw ta' tkeċċija ta' Ferris mill-Financial Intelligence Analysis Unit li ma mpjeg ġi terminat fl-2017. Ferris kien ippreżenta proċeduri quddiem it-Tribunal Industrijali kontra ċ-ċermen tal-FIU ta' dak iż-żmien Peter Gregg fejn sostna li kien suġġett għal trattament diskriminatorju. Ferris sostna li kien hemm raġunijiet politiċi wara tkeċċija tiegħu u għalhekk sofra diskriminazzjoni. Fuq il-bażi tal-provi mresqa t-Tribunal laqgħa dik it-talba billi osserva li l-kollegi ta' Ferris fl-FIU ma kinux iffaċċjaw l-istess destin. L-inkwiet beda meta ħarġu fil-beraħ rapporti tal-FIU dwar suspett fuq il-Bank Pilatus kien hawn meta Ferris ma kienx aktar f'dat kontrarjament għal uffiċjali sħabu. Fit-tnejn ta' Mejju tal-2017 jumejn wara li raq ir-rapport ta' Pilatus Ferris ingħata struzzjonijiet biex jevita kull investigazzjoni li tikkonċerna l-bank. Is-superjuri tiegħu sostnew li kellu konflitt ta' interess peress li kien investiga u arresta lill-eks impjegata tal-Pilatus Marija Efimova għal allegat frodi fil-konfront tal-bank. It-Tribunal naqas milli jifhem kif l-FIU sostniet li ma kienx sodisfatta bil-prestazzjoni ta' Ferris, iżda fl-istess ħin żammewh bħala kap anke meta bdew il-leaks. Dr. Kulina, xi tgħidilna dwar ix-xhieda tiegħek fil-każ tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat? Iva, madwar 10 tim ilu jiena issa jaħseb biex nixed fil-każ illi Joseph Muscat qed jagħmel sabiex iwaqqaf maġistrat inkwerenti milli tinvestiga lilu fl-inkjesta li qiegħda tagħmel dwar il-privatizzazzjoni oxxena fraudolenti mimlija korruzzjoni ta' tliet sptarijiet pubbliċi Maltin. Jiena tlajt nixed u ġibt għal kull mistoqsija li saritli, naturalment stajt ninnota in-nervożiżmu illi għandu Joseph Muscat u l-avukat tiegħu daw staqsewni minn kull tip ta' mistoqsija u jiena fimt illi dawna qegħdin jagħmlu kutrun bajs ikbar biex jippruvaw iwaqfu din il-maġistrat. Jiena għandi fiduċja illi Joseph Muscat mhux se jinexxielu jagħmel b'saten fir-roti tal-ġustizzja u illi dik l-inkjesta tieħu il-kors tagħha u fl-aħħar nibdew naraw li ssir ġustizzja bħalma saret ġustizzja ċivili permezz tal-każ illi għamel u rebaħ b'suċċess id-deputat Adrian Delija, issa qegħdin infittxu illi, u propju bdejna 4 snin ilu nagħmlu dan, illi titwettaq ġustizzja kriminali. U allura aħna indikajna bħala suspetti f'dik l-inkjesta, suspettati f'dik l-inkjesta in-numru ta' persuni, inkluż semmejna ċirkostanzi illi tfaw del l-ikraħ fuq l-eks Prim Ministru deżonorat Joseph Muscat. U aħna ħarsu il-qoddim sabiex dik l-inkjesta fl-aħħar tkun ħadet il-kors tagħha u naqtaw il-frott tagħha. Sena wara sena minkejja li konna nafu li ma tjamlu xejn kulħadd xut illi ma sar ebda investiment, ma sar ebda xogħol, ma sar ebda state of the art medical systems illi konna imwedin u xorta il-gvern ħallas il-100 ta' miljuni. Intant, fit 23 ta' Ottubru mistennija tingħata sentenza finali tal-qorti tal-appell sabiex finalment ikun jista' jibda il-proċess biex il-poplu jieħu flusu lura. Nkunu nistgħu nibdew paġna ġdida u nibdew nikkonċentraw biss fuq kif ħanġibu l-flejjes lura, fuq min hu responsabbli u x'sa jagħmel il-gvern f'dik li hija responsabilità u f'dik li hija il-responsabilità wkoll tal-flus 400 miljun illi pajjiżna illi taxpayers tagħna jippretendu l-ġibu lura. Tħossok li lilek qed jagħmlulek ħajtek infern? Naturalment, meta inti tkun f'pożizzjoni bħal ma jien jiena li mmexxi flik ma' sħabi organizzazzjoni favur is-saltna ta' dritt, favur il-governanza tajba, u meta naturalment aħna nkunu pjuttost attivi fi protesti, press conferences, azzjonijiet fil-qorti tal-bit tal-inkjesti maġisterjali, naturalment inti tiġi attakkat. Tiġi attakkat fil-każ tiegħi mill-partit fil-gvern, issir ċerta demonizzazzjoni, tirċivi teddit u ħafna affarijiet oħra, l-inti kollok t-sapporti u t-blaġo fik. Jina ormai rabbej ċertu ġilda, ninkwieta naturalment għannis ta' madwari,
Un-inkwita għaliex ma nixtieqx illi dan ikollu l-effett illi jiddemotiva lin-nies. Ikun hemm dak li jgħidu l-chilling effect. Allura jiena l-appell tiegħi lin-nies huwa proprju li nagħmlu kuraġġ. Jiena ħobb nuża l-slogan se naslu. U nuża mod sinċir, għaliex jiena konvint illi se naslu. Jiena konvint illi fix-xhur li ġejjin pajjiżna se jgħaddi minn ċirkostanzi illi se jisarfu f'opportunitajiet sabiex nagħmlu passi kbar il-qoddim fi ġlieda tagħna għall-verità għall-ġustizzja. Allura jiena nħeġġeġ lin-nies sabiex jagħmlu kuraġġ u jattivaw ruhom. Ikunu preżenti fejn ikunu mitluba f'dimostrazzjonijiet fi protesti. U partikolarment la ġej propri l-anniversarju tal-assassjoni ta' Defni Caruana Galizia jiena nappella lin-nies sabiex jieħdu sehem fl-attivitajiet li aħna preparajna fost l-oħrajn u mod partikolari fil-velja illi aħna nagħmlu fis-16 ta' Ottubru. Il-biża' li nħoss huma għal persuni madwari. Għaliex sfortunatament inti tkun qed flimkien ma' sħabi inkun qed naħdem biex nikxfu każijiet ta' korruzzjoni biex neżiġu illi il-każijiet illi l-ġurnalisti jikxfu dwar korruzzjoni jittieħdu passi dwarhom naturalment huma nies perikolużi ħafna u ħafna. Sfortunatament kelli ammont kbir ta' nies li nstabu ħatja mill-qrati ta' theddid fil-konfront tiegħi u xi drabi anke fil-konfront tal-mara u t-tfal. Nixtieq illi l-korp tal-pulizija jibda jagħti każ iktar ta' dan it-theddid għaliex fil-waqt illi jisma dak li kollix inilu, però sfortunatament sallum għadu mhux qed jagħtini l-protezzjoni illi jiena tlabt anke bl-appoġġ ta' ħafna NGOs Maltin u barranin. Et il-mara tiegħek nista' nsemmi il-mara tiegħek qed tagħtik ħafna appoġġ għax dan ix-xogħol li qed tagħmel huwa diffiċli għalija żgur u għall-familja. Naturalment din hija deċiżjoni mhux biss tiegħi, manka tal-familja tiegħi. Il-familja tiegħi, il-mara u t-tfal jemnu f'din il-ġlida. U naturalment is-support tal-mara tiegħi huwa vitali biex inkompli għaddej għaliex naturalment dan jirrikjedi ċertu sagrifiċċju u ċertu riski. U naturalment il-fatt li jkolli l-appoġġ tagħha għalija huwa fundamentali u dan napprezza ħafna. Grazzi ħafna Dr. Aquilina, issa li resqin lejn l-elezzjonijiet tal-EU, x'inhu l-ħsibijiet tiegħek dwar dawk in-nies li forsi jaħsbu se jivvutaw, ma jivvutawx, għax ma jarawix ma jħidwix bis-serjetà l-elezzjoni tal-EU. Seba, mela, aħna bħala NGO ma nistgħu nappoġġjaw jew nindorsjaw l-ebda partit politiku, però ma nistgħux ma niġbdux ċertu konklużjonijiet. Il-korruzzjoni li l-lum il-ġurnata teżisti f'pajjiżna, l-korruzzjoni lampanti li teżisti f'pajjiżna, l-artefiċi tagħha huwa il-Gvern Laburista. Allura jiena bil-fors ikolli nappella lill-simpatizzanti tal-Partit Laburista sabiex jużaw magħhom, sabiex jażlu dwar min irid il-ġid il-pajjiżna u dwar min ma jridx. Sabiex anka li deputati tagħhom tal-Partit Laburista juruhom li huma jeżiġu aħjar. Imma m'għandix dubju li fil-Partit Laburista jeżistu politiċi tal-affari tagħhom. Jiena uħud minnhom ikellmuni xi sindki lili illi jiena naf illi jitkellmu bl-istess lingwa tagħna, jaħsbu bl-istess mod kif naħsbu aħna. Ikellmuni xi ftit deputati wkoll. Sfortunatament daw għadhom ma sabux il-kuraġġ illi jgħidu l-affarijiet li jgħidu lili u forsi l-persuni oħra fl-apert. Jiena nipprova nagħmluhom kuraġġ sabiex anke jekk jibqgħu jimmilitaw f'dak il-partit kif għandhom kull dritt jagħmlu, però jippruvaw jattivaw ruhom jitkellmu pubblikament u kull fejn għandhom jitkellmu sabiex f'dak il-partit, fil-Partit Laburista, jkun hemm żvolta l-aħjar. Jekk da kull partit tagħhom għandhom jikkoordinaw bejn in-nies tar-rieda tajba f'dak il-partit sabiex ibidlu t-triq li dak il-partit sfortunatament qabad partikolarment minn mindu Joseph Muscat ħar ridni tiegħu fl-2003. Grazzi sinjuri li qed issegwu l-programm sa nifqu għall-waqfa qasira. Jekk għandkom xi kummenti dwar l-intervista li kellna ma' Dr. Robert Aquilina, il-President tar-Repubblika, ibatuhom permezz tal-WhatsApp fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Jiena Leah Hogg għal Net TV.